Dan Tony. Tony maruf aktar bħala it-salsettu u ilu jpinġi tatus fuq in-nies għal 50 sena. U f'50 sena ra' minn kollox l-aktar fl-elezzjonijiet. Fis-sebgħinijiet minn ġej jagħmel witch minn tof, minn ġej jagħmel it-torċa, minn ġej jpinġi pipa, minn ġej jagħmel l-alma tan-nazzjonalisti. Jibqa' jiftakar tatu partikolari li pinġa. Għalleton għal milli il-minn tof, għattu fejja tagħmlu ġus għax kellu xi biċċ tgħidla wilet, għalli rridu għaw u għamiltulhom. Imbagħad darba minnhom kien hemm xi ġlieda ra Public Street. U da li kont għamiltlu l-minn tof kien naqra mqareb. U darba hemm daħloh l-isptar u kif kien fuq l-istriċer daru t-tobba miegħu hekk. U dak xi tabib minnhom qol lilu jdejh hekk il-da. Qallu lit-tabib lieħor qallu ara, qallu dana wieħed minn dawk li wad binna l-ġebel. Sadat tant għal-kem daqjat mitlu f-semaw, u jġri, u jiklaq jġri l-barra, tobba jġri warak. U laħda ġin, iftakarrani, kont il-gazinek, għetni la bil-biljard, u kien ġin, għal-lisma duq għal-ekku għak mudat, għalli għattijul, għalli kibrinna għattijul, għakin ġus, għalli għamil li trit, għatlu mel orrajt, li bistu kappell, għamitlu l-maskata z-zoro, għamitlu l-mustaċi, għattu għu għazzati su z-zoro, u kibnin l-zoro fuq flok mintuf. Jina t-tejt ħafna, ta' z-zawx naħat. Imma tazzjonalisti naqra problema biex tattiex kien kollha ħafna iswed. Dak iż-żmien. L-arma fiha ħafna iswed. Ħafna iswed, iswed ma nafx tista' tagħmel kavera. Imma kont kien jinnexxili. Għall-kelma kien tkun hawn l-arma tan-nazzjonalisti. Tifhem tantx kont inkun tkun naqra l fuq, kien tkun aħjar. Għax kont nagħmilhom dak il-pagun. Il-pagun dembu b'dembu kont nikkaverja. L-iswed ma xorta xi naqra joħroġ. It-salsettu pinġa tatus anke fuq innifsu. Rajin, għandi minn tof għawara. Għattera, vivadom minn tof, għandi uħra, vivadom minn tof. Ila, ne? Għattera, tider forsi, tera, fuqek, ma ila ħafna. Ila mis 70 dik, ta' 1970. It-salsettu għalilna li l-lum ma domx bħal qabel u l-axħar tatus politiċi li għamel kienu fl-2013. L-axħar wieħed li kien penġaw, niftakar 2013, Ħabib tagħna. U kien għat jgħajt it-tifel mix lili u għamillu l-alma tan-nazzjonalisti għaw. Dik l-axħar waħda li għamilna.